Nieżel bil-karozza mill-Mellieħa lejn ix-Xemxija għajnejk tmur fuq ċappalwien fuq il-ġenb ta' blokka appartamenti. Aktar ma toqrob leha tinduna li dinja biċċa xogħol ta' arti fil-beraħ il-ġmiel tagħha. TVM News iltaqa' mal-artist James Micallef Grimaud viċin ħafna tal-mural li huwa qoli 23 metru u wiesa 12 metru. Huwa ħajt perfett għaliex ma tantx jieħu ġemx, ġifieri dak lat perfett kif jgħid, pożizzjoni ġifieri tiegħu hija perfetta u anki barra minn hekk ukoll mhuwiex jgħid f'post fejn il-baħar, ġifieri dawn l-affarijiet jgħinu ħafna biex idum iktar. Spjega li meta ġab il-permess tas-sidien żviluppa l-idea billi riċerka dwar l-istorja tax-Xemxija li hija sinjura fl-arkeoloġija u n-natura u diskuta wkoll mar-residenti l-ħsibijiet tagħhom dwar ix-xogħol propost. Id-disinn li żviluppa beda jħażsu fuq il-ħajt u mbattaħ il-kulur fit-tliet ġimgħat xogħol fuq il-post. Spjega li t-tliet asafar li pinġa Erd in-Naħal, il-Farruġ u Russet Gris huma qasafar li jpassu u li maż-żmien niżlu fir-riserva naturali tas-Simar li tinsab fuq wara tal-bajja tax-Xemxija. Il-flora u l-fawna huma rrappreżentati mill-orkida piramidali ta' Malta li ssiba fix-xari tal-Inħawi. Il-mural jinkludi wkoll l-insett nazzjonali, in-naħla. Hawnhekk kienu sabu Roman remains ta' beehive u għalhekk użajt ukoll bħala simbolizmu użajt ukoll il-goddess of honey u hemm il-naħal qed iduru u hemm ukoll il-beehive. Li provajt indaħħal elementi tal-post biex hu jkun jisu kollu wkoll skop edukattiv. Kompla jgħid li messaġġ ieħor tal-mural jirrispondi għat tħassib li jurewh in-nies dwar kostruzzjoni żejda fix-Xemxija. Għamilt il-natura jisu tkisser il-konkrit u toħroġ jisu rebbieħa bil-kulur minn dal-konkrit. Fil-fema tal-artist, is-sabiħ tal-arti fil-beraħ jeli tilħaq ħafna nies u li wara ċertu żmien xogħol bħal dan jista' jiġi restawrat jew jinbidel kompletament. James Micallef Grimaud ħadem fuq diversi murali f'Malta u barra fosthom wieħed fl-Olanda li foli ta' 12 sular għamel żmien l-akbar wieħed fl-Ewropa. Wara x-xewqa li f'Malta aktar ħitan ta' appoġġ bħal dan fix-Xemxija jintużaw għal arti fil-beraħ.